Tfajla ta' 26 sena tissofri feriti gravi wara car chase li spiċċat quddiem il-Knisja tal-Madonna tal-Urt f'San Ġwann. Jidher li fil-vettura nstabet sustanza li aktarx hija droga. Nat News huwa infurmat li fil-karozza kien hemm 4 persuni, żewġ żgħażagħ irġiel li għandhom 16-il sena u 19-il sena li huma minn Bormla u minn Ħażabbar rispettivament, waqt li t-tfajliet għandhom 18-il sena u 26 sena. It-tfajliet huma residenti Bormla u Ħal-Qormi. Dawn kollha jinsabu taħt arrest bit-tfajla li weġġat għadha massa mill-pulizija fl-isptar stess. Kollox beda meta l-pulizija tal-Arajju għal-ħabta tal-11 ta' bil-lejl tal-ħadd innotaw karozza ta' tip Toyota dieħla minn no entry fit-triq Nazzarenu ta' Sliema. Jirriżulta li l-pulizija għamlu sinjal biex il-vettura iddur lura u kif bdew iduru lura laqtu Land Rover li kienet ipparkjata. Minn hemm il-vettura Toyota li fija kien hemm l-4 żgħażagħ ħarbet mill-post. Skont rapport tal-pulizija l-karozza kellha wkoll pjanċi misruqa. Numru imdaqqas ta' karozzi tal-pulizija kienu qed isegwu l din il-vettura li eventwalment spiċċat tilvet il-kontroll u taħlet fil-parti ta' barra tal-ġnien ta' quddiem il-Knisja ta' San Ġwann. Apparti tfajla li soffriet feriti gravi, it-tfajla l-oħra ta' 18-il sena u żagħżugħ ta' 16-il sena soffrew feriti ħfief. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin u qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett ta' San Ġiljan.